Fid-diskors tal-budget f'Novembru li għadda l-Ministru Tonio Fenech kien ħabbar li għal din is-sena l-ekonomija kienet ser tikber b'2.3%. Fit-tweġiba tiegħu d-diskors tal-budget il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat kien qajjem mistoqsijiet dwar dan it-tbassir. Joseph Muscat kien talab lill-Gvern jispjega kif kienet jikkalkula li t-tkabbir ekonomiku f'Malta kien se jkun 4 darbit iktar mill-medja taż-żona euro. It-ħassib tal-Partit Laburista kien ikkonfermat fil-bidu ta' din is-sena kemm mill-Kummissjoni Ewropea u kif ukoll mill-Fond Monetarju Internazzjonali. F'Jannar u fi Frar dawn it-tnejn irrevedew l-isfel it-tkabbir tal-ekonomija Maltija imħabbar mill-Gvern għal matul 2012 minn 2.3% għal 1%. Waqt li dakinhar wara r-reservi tiegħu dwar dawn ir-reviżjoni l-isfel jirriżulta li f'April li għadda f'dokument li jippreżenta lill-Unjoni Ewropea, il-Gvern spiċċa ġie fi mill-Partit Laburista u niżżel huwa stess id-tbassir għat tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna għal matul din is-sena għal 1.5%. One News staqsa lill-kelliem ewlieni Laburista l-ekonomija Charles Manjon xi rifletti dan kollu fuq il-Gvern. Dan jirrifletti ċertament illi meta għamel l-estimi tiegħu l-Gvern jew għamel miscalculations seri jew inkella rrid iqarraq dakinhar tal-estimi. Il-kellim Laburista spjega x'tiġa ġimġiel jagħmel il-Gvern dwar in-nefqa tiegħu minħabba dan it-tbassir l-isfel fit-tkabbir ekonomiku. Dan rajnieh f'Jannar meta anke l-Kummissjoni ġibditlu l-attenzjoni illi qed jagħmel kalkoli mhux veritieri u ġalet lill-Gvern illi jaqta' l-infiq tiegħu b'40 miljun li diġà beda jaqta' b'40 miljun f'oqsma soċjali, f'oqsma ta' diżabilità, f'oqsma tas-saħħa. Manjon tkellem dwar kif jista' jagħmel tajjeb il-Gvern għat tnaqqis fit-tkabbir ekonomiku. Kif ħajamel tajjeb il-Gvern mbagħad hekk ma jkollux dan it-tkabbir ekonomiku tkun hu li jerġa' jirrikorri bħal dak li jagħmel fil-budget jew l-istisa bħal ma mela fuq is-siment u fuq il-petrol u d-diesel nafu bil-konsegwenza dan kemm qiegħed joqla jew l-kontijiet tad-dawl u tal-ilma.